Tul din is-sena l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qed jaspira li jilqa' aktar minn 5 miljun u 200,000 passiġġier biex jerġa' jkun hemm żieda fuq is-sena li għaddiet li kienet waħda rekord fl-istorja fejn l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ra 5 miljun passiġġier. Din tfisser żieda ta' 10% fuq is-sena ta' qabel u żieda ta' 4.5% fil-moviment tal-ajruplani. Alan Borch, kap eżekuttiv tal-Ajruport, għal ir-riżultat pożittiv kien dak fl-aktar xhur illi joffru sfida staġjonali, fejn hemm ukoll l-Ajruport laqa' passiġġieri aktar mis-sena ta' qabel. Tantu hekk li f'Novembru u Diċembru kien irreġistrat l-aktar tkabbir bi 22.4% u 32.2% rispettivament. Djaġi primament mill-fatt li l-kapaċità lejn Malta żdiedet u nexxinna wkoll bil-kooperazzjoni tal-MTA u tal-Ministeru tat-Turiżmu inkabru wkoll id-domanda għal Malta, ġifieri kien hemm mit-sit innexxinna nimlgħu il-maġġor parti tas-sits li kienu ġejjin lejn Malta. Borch qal li l-prospetti għal din is-sena wkoll huma pożittivi u li jeħtieġ li l-ajruport jiffoka fuq 3 prijoritajiet li huma loti ta' servizz eċċellenti, is-sostenibilità u l-investiment. Dan filwaqt li tħabbru 3 rotot ġodda s-sajf li ġej li huma Bordeaux operata minn Volotea u Cluj-Napoca u Katowice operati minn Wizz Air. Tħabbar ukoll il-bidu ta' operat lejn Vienna f'April mill-linja tal-ajru ġdida Eurowings u l-ewwel servizz ta' Cruise and Fly minn Malta għal Malta operat minn P&O. Tul din is-sena mhux mistennija fl-anqas ix-xogħol infrastrutturali fl-ajruport. Aħna għandna l-miri tagħna li nilħqu mill-inqas 70 miljun f'revenue u 20 miljun f'profit u minnhom ħankunu qed ninvestu 18 miljun fl-infrastruttura tagħna. Fost oħrajn se jiżdiedu aktar check-in desks, żona ta' screening ta' sigurtà id-doppju ta' dik eżistenti u observation deck u lavallett lounge ġodda fit-tielet solar.